Sheriff Tiraspol 1-3 rebħa fundamentali għattamittana li nikwalifikaw fil-atteni fazi tal-aħħar 16 rebħa mistħoqqa anki fid-dawl tal-fatt li l-lum irnexxielna ukoll nistgħu ngħidu hekk niddominaw il-logħba mill-bidu sal-aħħar ħankun ċar ħafna. Fl-ewwel taqsima letteralment tfajnihom fil-kaxxa, ix-Sheriff bdew jilagħbu catenaccio sfaċċat għalkemm ikolli nammetti li il-plejers tagħna rrabjawni ftit. Guys, first timers minn barra l-kaxxa billi nixxutjaw mhux dejjem irridu nidħlu fil-kaxxa billi nippruvaw naħarqu ballun. U mhux noqogħdu nipplejsjawh bħal m'għamel Lautaro li qed jidher ukoll warajja fl-isfond. Ejja, niftakar żmien jinkellna lil Stankovic, il-Javier Zanetti li tihom ballun first timer minn barra l-kaxxa, pop, goal. Jiġifieri fuq dak l-aspett stajna mill-naħjar. Biss il-gowl mbagħad li bih ftaħna il-logħba ġie minant is-sinjur qed naraw fl-isfond illi mhux biss rebaħ il-BOV player tal-logħba ma rebaħ ukoll il-player of the game tal-UEFA Marcelo Brozovic illi minn barra l-kaxxa appuntu tefa' ballun illi bih nistgħu ngħidu hekk ftaħna l-bibien ta' daw ix-xeriffi illi mbagħad minn hemm ħadna la bravo Vidal llum kellu logħba tajba kif ukoll assist mill-isbaħ għal dina ir-rebħa illi ksibna, jiġifieri proset għal daqstant lill-Lager. It-tieni gowl mbagħad rrid jidħol ma rridx jidħol il-gowl 40 insisti, iżda mbagħad is-sur tal-Isla ddeċida li isolvi l-kwistjoni u Milan Skriniar illi jekk alla jrid bħalma dalwaqt se naraw lil Brozovic ġewwa Malta għall-logħbiet ta' kwalifikazzjoni Brozovic u suppost Perisic kontra l-Kroazja u Skriniar ukoll għall-logħba Malta-Slovakkja. Min issa qed ngħidilkom qed nistennewkom bidejna miftuħa jew ukoll ħasra li bejn penji ta' programm u penji ta' Formula 1 jien mhux se jkolli x-xorti natla fl-Istadium Nazzjonali biex ukoll nara lil dawn it-tlet players. U mbagħad it-tielet gowl ġie skurjat minn Alexis Sanchez li letteralment daħal u skurja. Bravi ragazzi, wirja importanti, wirja li kellna nirbħu u irbaħna il għaliex anki ukoll kif issa ser nurukom il-klassifika tal-grupp anki fid-dawl tal-fatt li Real Madrid elbu li Shakhtar qabel ma labna aħna l-Inter tlajna t-tieni, hemmhekk Real Madrid qegħdin b'9, l-Inter qegħdin b'7. Ix-Sheriff issa telgħu għal 6 punti u x-Shakhtar Donetsk qegħdin b'punt virtwalment eliminati. Issa wkoll importanti ħafna importanti illi nirbħu il-logħba li jmiss taċ-Champions League kontra ix-Shakhtar biex għall-inqas meta mmorru Madrid għall-aħħar logħba tal-gruppi ngħidu illi morna hemmhekk nafu li għaddejna issa mbagħad jekk jirnexxilna nirbħu anke lir-Real, ipotezi remota ma tista' tiġri, tajjeb xi nkunu rbaħna l-grupp jekk le għall-inqas għaddejna ar-round tal-aħħar 16. Ġifieri minn daqshekk morna tajjeb ħafna. Plejer ieħor wkoll oġobni llum kien Barella li reġa' kellu logħba kbira, Spidi Pizza qed jilgħab logħba fuq logħba fuq logħba tajjeb ħafna u forsi dik jew ukoll waħda mar-raġunijiet din il-konsistenza illi t-tmexxija oġoba tagħti l-faxxa tal-kaptin lil Barella ġala darba Handanovic jieqaf milli jkollu posta titolari fl-istaġun li ġej. Jiġifieri jiena forsi preferejt il-Skriniar imma min-naħa l-oħra wkoll Barella jażla tajba wkoll fatt li huwa plejer Taljan, plejer li qed jagħti qalbu u anki ex leġendi tal-Inter li kienu jilagħbu fil-pożizzjoni tiegħu case in point Lothar Matthäus dal-aħħar faħru il-wirjiet ta' Spidi Pizza.
Natu wkoll ħarsa ħafifa lejn ir-riżultati l-oħra li kellna llum neskludu id-dro ir-rebħa ta' 2-1 illi Real Madrid ġobu kontra Shakhtar u d-dro ta' Milan u Porto 1-1. Il-Liverpool rebħet 2-0, prattikament il-Liverpool għaddew round li jmiss, jispikka hawnhekk iż-żelqa illi Paris Saint-Germain, il-Paris Saint-Germain tal-istilel kisbet kontra ir-Red Bull Leipzig u hawnhekk qed nistenna li mhux qed nistenna li Pochettino se jkollu ħajja twila hemmhekk. Manchester City għelbu lil Bruges 4-1. Kif qegħdin ngħidu l-Liverpool rebħu 2-0 kontra l-Atletico Madrid gols ta' Diogo Jota u Sadio Mane. Liverpool li tista' tgħid għaddew għal fażi li jmiss tal-gruppi. L-Ajax tikseb rebħa tajba kontra il-Borussia Dortmund ġol Ġermanja u l-Ajax prattikament għaddiet l-Sporting Lisbona tirbaħ 4-0 mal-Besiktas u mbagħad ir-rebħa ta' Sheriff ta' Inter kontra Sheriff għal grazzja tal-ħanin Alla li wkoll permezz tagħha rajna diġà il-klassifika. Issa arkivjata il-logħba tal-UEFA Champions League, issa l-attenzjoni tmur fuq dik li jien inqis bħala il-logħba. Il-logħba tal-istaġun mhux biss minħabba klassifika, imma għaliex kif jgħidu in-nies ta' Milan El Derby esemper El Derby. Logħba kontra dawk, issa qed nitkellem fuq nota personali, nifhem li forsi hawn xi partitari Milanisti li qed isegwu, imma ovvjament ir-rivalitajna dejjem inżommu fil-ground, logħba ma' dawk laqqas l-under one marret inċedi, aħseb wara logħba kruċjali bħalma se jkollna nhar il-ħadd li ġej għall-inqas fejn jidħlu l-Inter żgur, imma anke fejn jidħlu huma biex inkunu qedna kollox. Derby illi għada fid-9 ser nkunu qegħdin niddiskutu fi programm speċjali tal-intervista illi isimgħu minni titilfuħx. Il għaliex ser ikollna żewġ mistednin illi kif tarawhom se tgħidu Antonello rnexxielu jagħmel kolpo u iġib żewġ mistednin kull ma se ngħidilkom biss ħantikom ħinżejr dawn huma żewġ personalitajiet magħrufa ħafna u ta' spiss jaħdmu flimkien, wieħed iżomm mal-Milan u wieħed iżomm mal-Inter. Għalissa ser naqaf hawnhekk, għamlu appuntament miegħi u ma' Mark Schembri li għad ser jkun qiegħed jippreżenta l-programm speċjali l-intervista fid-9 fuq il-paġna tal-Kamra Sportiva Facebook Live titilfuħx għax se jiddispjaċikom jekk titilfuħ. Imma għaliex se tkunu tafu għada, però se nħu raskom illi se nieħdu pjaċir. Jiġifieri sew aħna illi se nkunu nippreżentaw il-programm, ovvjament nispera li anke l-mistednin, speċi li għandna l-kemm m'għandix dubju li ser jieħdu pjaċir jitkellmu magħna wkoll u nisperaw li anke intom is-segwaċi tal-Kamra Sportiva illi ser tkunu qed issegwu dan il-programm. Mela, għada fid-9 l-intervista ma' żewġ mistednin li għalissa se nħalluhom taħt il-covers u mbagħad is-sorpriża nikxfuha dak il-ħin stess. Inkitbu fuq il-medja kollu uffiċjali tagħna, sewwu jekk għadkom ma ktibtux fuq il-paġna tal-Kamra Sportiva kif ukoll fuq il-YouTube channel tagħna fejn dan il-video ser ikun qiegħed joħroġ minn hawn u ftit ieħor. Ovvjament għada fil-għodu joħorġu riżultati tal-kampjonat taż-żgħażagħ sezzjoni C, imma nerġa' ntenni għada fid-9 l-intervista, il-programm fuq id-derby, żewġ mistednin VIPs, titilfuħx għas se jiddispjaċikom. Il-lejl tajjeb u bħal dejjem forza Inter. Ciao!